Kif ninsabu fuq l-adba tal-edizzjoni ta' din is-sena tal-Funrun biex inġabru fondi bris il-Malta Community Chest Fund Foundation, Net FM ingħaqad fl-appell biex il-ħadd li ġej aktar nies jipparteċipaw fil-mixja jew ġirja ta' solidarjetà. L-edizzjoni tal-ġimgħa tal-programm Wake Up Call kellha bħala mistiedna speċjali lil Tamara Webb, personalità Maltija segwita ferm fuq il-medja soċjali u li wkoll ingħaqdet bl-appell tagħha. Ma' Steph, Janet u Dylan, Tamara użat il-frekwenza ta' Net FM biex tħeġġeġ li n-nies jattendu flimkien brieda ta' solidarjetà. Qalet li stess se tipparteċipa għax qatt ma tista' tkun taf jekk intu koll ikollok bżonn. It's an amazing event u nemmen illi ħafna għandhom jinġabru flimkien ġifieri kull min għadu ma xtrax dak it-t-shirt u fil-verità qed tagħtu donation. Please ixtruh, tistgħu tkunu intom li tiġu bżonn dik id-donation u kollha naqdu flimkien. It's such a lovely, it's going to be lovely day. It-tlet preżentaturi wkoll li naqdu mal-appell ta' Tamara e kif aktar tard matul il-programm u mamlu kuntatt mal-President ta' Malta Mary Louise Colejro Preka. Il-President bħala chairperson tal-Malta Community Chest Fund Foundation irringrazzjat lil Net FM u lill-preżentaturi tal-programm għall-impenn tagħhom biex jippromovu din l-attività b'risq dawk l-aktar fil-bżonn. Fostat ta' personalitajiet għal Funrun tal-ħadd mistenni attendi wkoll il-kap tal-Oppożizzjoni u tal-Partit Nazzjonalista Adrian Delija.